Fi Brussell, il-mexxejja tal-Partit Popolari Ewropew se jkunu qed jiltaqgħu mill-ġdid għal summit importanti, summit li se jsir il-ħamis u li fih se jipparteċipa l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech. Din il-laqgħa tal-Partit Popolari Ewropew se ssir eżatt qabel il-ftuħ tal-Kunsill Ewropew fejn fuq nett tal-aġenda mill-gwerra fl-Ukrajina, il-gwerra fil-Lvant Nofsani u s-sigurtà tar-reġjun. Apparti minn hekk hemm diskussjoni importanti dwar it-tkabbir tal-Unjoni Ewropea bil-Blokk Ewropew qed jaħdem sabiex jilqa' fih danu l-Ukrajna u l-Moldova u possibilment anke l-Bosnia Herzegovina. Is-summit fil-kapitali Belġjana se jkun qed jiffoka fuq temi oħrajn, ma jonqos fost l-oħrajn li jkun hemm diskussjoni dwar il-bidja wara l-protesti kbar li kien hemm fl-aħħar xhur f'diversi pajjiżi, se tkun diskussa anke l-immigrazzjoni li tibqa' tema ta' importanza kbira l-Ewropa bil-pajjiżi jafsu dejjem aktar favur strateġija komuni. Dan is-summit se jlaqqa flimkien lil mexxejja kollha tal-Unjoni Ewropea ftit tal-ġimgħat biss qabel il-vot importanti ta' Ġunju li ġej huwa proprju għalhekk li hemm fokus speċjali anke fuq il-laqgħat tal-Partit Popolari Ewropew illi għalihom se tkun preżenti delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista. Intant fi Brussell Bernard Grech għandu skedati numru ta' laqgħat oħrajn sabiex ikompli jwassal b'saħħa l-vuċi ta' pajjiżna fl-istituzzjonijiet Ewropej.